tiegħi Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Glorja l-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Konsidraw it-tieni misterju tal-fer meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Eliżabetta missierna. Ħobżna dak il-jum matina llum affirna dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier.
للإسبيرتو سانتو. it-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif fis-semek di fl-art. Sim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Sim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Ir-raba misterju tal-fer meta sitina Marija preżentat il-bena Ġesu fit-tempju. Missierna. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħa tiegħalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni ammen. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen.
Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Glorja lill-Missija. Itlob għalina Qaddisa Umm Alla. Il-ħames misterju meta Sidna Marija tilpet il-Benedissu u għart li tijem sabitu fit-tempju disputa ma' ditturi. Sijena li indi fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi salt naħdek ikunu tritin kif is-semek da frat. Isliem għalik Marija bil-grazza mimlija għal-malajmijak invergenti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak disu. Isliem għalik Marija bil-grazza mimlija għal-malajmijak invergenti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak disu. Isliem għalik Marija bil-grazza mimlija għal-malajmijak invergenti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak disu. Isliem għalik Marija bil-grazza mimlija għal-malajmijak invergenti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak disu. Isliem għalik Marija bil-grazza mimlija għal-malajmijak invergenti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak disu. Isliem għalik Marija bil-grazza mimlija għal-malajmijak invergenti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak disu. Isliem għalik Marija bil-grazza mimlija għal-malajmijak invergenti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak disu. Isliem għalik Marija bil-grazza mimlija għal-malajmijak invergenti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak disu. Isliem għalik Marija bil-grazza mimlija għal-malajmijak invergenti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak disu. Isliem għalik Marija bil-grazza mimlija għal-malajmijak invergenti fost n-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijak disu. Gloria lill-Missieru, lill-Liban u lill-Spiritu Santu. Salve Regina, slim għalik Sultana, Om taħnina, għajjaħ l-ewwa u tamatana. Slim għalik li l-ek najtu għala xaħna turufnati u li teva. Ilek nitnedu aħna li nibku noflu dan l-wiet ta' dmoħ. Ejjem l-avukata tana daw għallejna daw klajnejn tijek taħnina. Orina u għaladana turufnament il-ġesu. Għattimbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħellu u Verġni Marja. Tlopalina Qaddisa Umm Alla. Nitolbu. U Alla li liben il-wahdini tijek għalelna l-premju tal-ħajja ta' dejjem bil-ħajja, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Għatinna nitolbuk li aħna u niftakru f'dawn il-misteri fil-Ġużarju Mqaddes tal-Verġni Mqaddsa Marija, nimxu fuq kull ma fihom, naqilgħu kull ma jwedu bi Kristu Sidna. Qalb ta' Ġesu li żjed qaddisa, qalb bla teba ta' Marija, San Giuseppe, San Ġwan l-Evanġelista, San Luigi Maria de Montfort, l-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen.
L-ewwel net prosit li ġejtu għal weda għal din il-funzjoni tal-aċċess. Minn ftit ieħor nagħmlu l-weda leġjonarja, jiena kull tiegħek sultana u tiegħi u kull mawt tiegħi huwa tiegħek. Għalluli biex ngħid żewġ kelmiet fuq il-ġublew. Issa fuq il-ġublew diġà jingħad ħafna affarijiet, ingħadu ħafna affarijiet. Għaw minn għamil ankeltejn fuq il-ġublew. Tajjeb il-ġublew kif tafu kienu bdew il-lowt. Xi ftiem? Ma jiftijemx? Għallu li biex ngħid żewġ kelmiet fuq il-ġublew. Qed jiftijem issa? Jiftijem? Fuq il-ġublew diġà jingħadu ħafna affarijiet. Tajjeb, il-Papa Franġisku fil-messaġġ tal-ewwel tas-sena ta' din is-sena iddedika fuq il-ġublew ukoll. Jekk xi ħadd ifittxu fuq is-sajt tal-Vatikan, jibda ħafna studju fuq il-ġublew. Il-ġublew kienu bdew il-lowt kull 50 sena. Imbagħad għadda żmien u beħ kull 25 sena. Issa qegħdin niċċelebraw kull 25 sena. F'dan il-messaġġ tal-Papa tal-ewwel tas-sena, dak ngħidulu l-messaġġ tal-paċi, il-Papa l-ewwel jispjega x'inhu l-ġublew li kien iġib maħfra, kien iġib jaffettwa l-bejħ anke tal-għelieq u tad-djar, il-kera u x'naf jien. Imbagħad il-Papa fil-messaġġ jasal biex jgħid isma' ikun ġublew ta' bilħaq jekk il-pajjiżi sinjuri jaħfru id-djon tal-pajjiżi foqra. Azzardata ftit. Azzardata ftit. Imma hekk jagħmel il-Papa. Jiena ħsibt li flok ma noqgħod ngħidilkom ħafna affarijiet fuq il-ġublew, insemmilkom 5 sentenzi. 5 sentenzi. Għax kultant nibża, forsi biża tiegħi biss, li l-ġublew nibbanalizzaw ftit fis-sens li u iva forsi nqer rara u ngħaddi mill-bieb ta' Pino jew tal-Vatikan jew ma nafx fejn jew il-Katedral jew il-Kunċizzjoni tal-Qal aħna fid-tliet għandna fid-Djoċesi tagħna hawn ta' Pino għalhekk għamilna ta' Pino wkoll. Ta' Pino, il-Katedral u l-Kunċizzjoni tal-Qala. U tgħid isma' jiena għaddejt mill-bieb qed it-talbi kelli ngħid Pater Noster u l-Kredu u x'naf jien. U irbaħt l-indulġenza tal-ġublew. Daqshekk il-ġublew? Naħseb li huwa ftit riduttiv, naħseb li huwa ftit. Ħan semmi ftit affarijiet li nixtieq kieku naħsbu ftit fuqhom. Issa forsi dan ma jirrigwardawniex kollha kemm aħna, imma kieku il-ġublew ifisser ħafna iktar. Pereżempju, kemm ikun aħjar il-ġublew kieku nirrevedu ftit il-ħlasijiet. X'jiġifieri? Pereżempju l-lum taqbad ħaddiem jagħmellek biċċa xogħol. U l-ħlas li jitolbok jivvintaħ. Aħna ngħidu kemm għandu stonku. Naħseb kieku sewwa fil-ġublew nirrevedu ftit il-ħlasijiet. Isma' nitħallas mhux kemm għandi abtejt. Imma kemm hu sew bil-ġustizzja. Jien mhux qed ngħid li ma tagħmilx il-qlieħ li għandek tagħmel, imma żomm. Mhux għaddoċ. Naħseb dak ikun ġublew tajjeb. Kieku nara ftit isma'. Ħansemmi il-kara pereżempju. Il-kara. Kemm għandek stonku. U speċjalment jekk ikun hemm bżonn. Jekk ikun hemm bżonn. Qal li kemm tiflaħ tibżax. Għax hemm il-bżonn, hemm id-domanda. Naħseb il-ġublew jidħol f'dan l-affarijiet. Pereżempju l-ġublew number 2 jgħidilna xi ħaġa fuq dil-kwistjoni tal-annimali.
ħanfisser ruħi. Għax illum qegħdin ngħixu f'dinja fejn l-annimali huma importanti kważi aktar mill-bnedmejn. Jiena kultant niftakar f'waħda mara anzjana ħafna snin ilu. Ilhom ħafna mejtejn. Qiegħda tmut u qiegħda tibki għaliex il-kelb li kellha mhux se jkun hemm ħadd min jieħu ħsiebu. Qiegħda tmut u jien xi naħseb dil ħaġa. Pereżempju illum. Jiġi xi ħadd il-Knisja u jitfa' 1 cent. Ma jimpurtax. Jiena qatt ma ngħid isma' itfew taf jew isma' ħanagħmlu ġabla isma'. Jew ma tantx nagħmel dan l-affarijiet. Imma f'qalbi ngħid kieku sewwa jagħtuna hemm daqs sikla ta' kelb jew ta' qattows. Alla jbierek il dawn l-annimali nixtrulhom ikellu s-sus aktar minn tagħna. Talba kien hemm raġel fqejr ma kellux jiekol. Imma mbagħad kellu żewġ tiklieb. U rid jitmaħħom mill-aħjar. U ma kellux jiekol. Naħseb hemm bżonn nirrevedu ftit l-affarijiet ta'. Naħseb hemm bżonn nirrevedu ftit l-affarijiet. Jien mhux qed ngħid m'iniex kontra l-annimali, imma naħseb li hemm bżonn naraw ftit. Għax l-annimali għamilnihom aħjar min-nies, biex ma nsemmix fil-familji. Saru aħjar mit-tfal l-annimali, il-pets. Number 3, ħaġa oħra li nixtieq kieku f'dan il-ġublew li nfejqu l-feriti. Ħanfisser ruħi. Kultant iltaqa' ma' nies li jiġġieldu. Mhux ħataqa' d-dinja ġġieldu għaw daqshekk gwerer. Imma mbagħad hemm bżonn nibqgħu sejrin bija ħajjitna kollha. Dan ma nfiqu qatt, allura ma nfiqu qatt. Jekk kellna xi ngħidu darba, jekk kellek tort jew kellek ir-raġun u jien kelli tort jew kelli raġun, allura ħanibqgħu sejrin bija sal-ġudizzjaw. Naħseb il-ġublew irid jagħti dawl fuq dawn l-affarijiet. Inkella ġublew ikun ngħid jien. Qed ngħid dan id-diskors għaliex kif qedtilkom fil-bidu. Kultant naħseb li nissimplifikaw ftit l-affarijiet, il-ġublew ngħaddim il-bieb ta' Pinu jew ta' San Pietru jew ma nafx ta' fejn. U l-ġublew inkun għamiltu bil-mod. Hemm xi feriti li hemm bżonn nirrevedihom. Forsi għax iġġieled ma' xi ħadd, allura ħanibqgħu sejrin bija. Il-ġublew jiġi għal xejn. Number 4, ma għandix ħafna tafx ħan nispiċċa. Ir-relazzjonijiet ġenwini. Kultant ir-relazzjonijiet ta' bejnietna huma tant artifiċjali li kważi. U ngħidu li aħna familja, u ngħidu li aħna leġġjonarji kollha ma' xulxejn, u ngħidu il-ġublew irid jagħti xi ftit dawl fuq dawn ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Naddaf xi ftit l-interessi u l-gosti tagħna u l-preferenzi tagħna. Jista' jkun fil-liġin, jista' jkun fil-familja, jista' jkun fil-parroċċa. Il-ġublew irid jagħti xi ftit dawl minn dawn. Ħaġa oħra żgħira u nispiċċa. Il-ġublew irid jenna, pereżempju, neħilsu mid-dipendenzi. X'jiġifieri? Illum sirna kulħadd jitkellem fuq il-libertà. Tara kemm aħna dipendenti, kemm aħna skjavi
skjavi tal-biċċa mobile, skjavi tat-television, skjavi tal-pets kifet, skjavi ta' hekk u ta' hekk. Il-ġoblew irid jenna nibbilanċaw ftit l-affarijiet, jekk hemm bżonn niċċaħħad ftit u ngħid isma' le, isma' il-mobile, minn dak il-ħin sa dak il-ħin. Isma' illum il-ġimgħa ma nużax il-mobile, kapaċi nagħmel dan. Il-ġoblew irid jitfa' xi dawl fuq dawn id-dipendenzi u l-aħħar ħaġa. Tgħid il-ġoblew irid jenna nkunu aktar ġenwini. Ftit ilu sma' storja ta' ġenituri li għax maġlejn li tfal jagħtuhom ikel artifiċjali kemm jista' jkun. Għax m'għandhomx ħin, għax irid il-laqgħa, għax irid imur għal dik il-laqgħa dik. Tgħid il-ġoblew irid jenna nkunu aktar ġenwini anke fl-affarijiet tal-ikel. Ma nkunux daqshekk artifiċjali, ma nkunux daqshekk suq mexxi ħaneħles. Tgħid il-ġoblew irid jitfadaw fuq dawn l-affarijiet. Daqshekk. Ħanejdu t-talba tal-aħħar. It-talba tal-Papa Franġisku għal ġoblew tat-tama. Missiena li inti fis-smewwiet għamel li l-fidi tagħna li tajtna b'don f'Ġesu Kristu, ibnek uħuna, u l-fjamma tal-imħabba msawba fi qlubna mill-Ispiritu Santu iqanqlu fina t-tama ħinja fil-miġġa ta' saltnatek. Ħalli l-grazzja tiegħek tibdilna fi bdiewa ħawtiela taż-żerrija tal-Vanġelu li tella l-għaġna tal-umanità u tal-ħolqien kollu fl-istennija fiduċjuża ta' smewwiet ġodda u għal ġdida meta megħluba s-setat tal-ħażen tfeċċa għal dejjem il-glorja tiegħek. Ħatħeġġeġ il-grazzja tal-ġublew mill-ġdied fina, pellegrini tat-tama, ix-xenqa għal ġid tas-sema u xxerret fuq id-dinja kollha il-ferħ u l-paċi tal-feddej tagħna. Lilek għall-ambirek għal dejjem kull ġieħu glorja f'kull żmien. Amen.
nqu bil-wifqa u nagħtu bidu għal funzjoni tal-Arċjas. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm xi ħaġa sabiħa li din iċ-ċelebrazzjoni sseħħ propju f'nofs il-mixja tar-Randan imqaddes. Għal-Leġġjonarju ir-Randan huwa mument li fih nerġgħu nġeddu x-xewqa tagħna li nkunu qrib tal-mulej. U m'hemmx mument isbaħ allura minn dan għalikom il-Leġġjonari li tiltaqgħu flimkien u flimkien, il-koll flimkien. Niddikjaraw ix-xewqa tagħna li nħobbu lilu u li nħobbu lil Marija. Nkunu dixxipli tiegħu u nkunu segwaċi ta' ommu biex bħala noqorbu dejjem iktar lejh. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil mulej ikollu ħnina minna. Flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, il-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int b'mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb miegħek lill-bnedmin permezz tal-verb tiegħek. Għamel li l-poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira u fidi mħeġġa biex jiċċelebra l-festa solenni tal-Eid.
bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Il-poplu tAlla jidħol fl-art imwiegħda u jiċċelebra l-Għid. Qari mill-ktieb ta' Ġosuè. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Ġosuè: Illum neħejtilkom minn fuqkom l-għajb tal-Eġittu. U li Iżrael waqfu l-kamp tagħhom f'Gilgal. Hemm fil-wetat ta' Ġeriko għamlu l-Għid fil-għaxija tal-14 tax-xahar. U sewwa sewlada tal-Għid huma kielu mill-frott tal-art, ħobs għażmu u qamħ inkaljat. Minn dakinhar wara li kielu mill-frott tal-art, il-manna waqfet. U li Iżrael ma kellhomx aktar manna, imma minn dik is-sena bdew jieklu milli bdiet tagħtihom l-art ta' Kanan. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali ngħidu flimkien duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni. Ħarsu lej u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Kollox ġej minn Alla li ħabbibna miegħu innifsu permezz ta' Kristu u tagħna l-ministeru ta' din il-ħbiberija tal-bnedmin ma' Alla. Alla kien ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu bla ma qatt iżomm il-kon ta' dnubietom u f'danna l-misteru ta' din il-ħbiberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu f'ġieħ Kristu. Ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna insiru fih ġustizzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu: Missier, nibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju imqaddes skont Luqa.
F'dak iż-żmien il-Pubblikani u l-Mitinbin kienu jersqu biħġarhom lejn Ġesu biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemmmu jgħidu nies midinba jilqandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabadu qalilhom din il-parabbola. Kien hemm raġel li kellu żewġ tuliet. Iż-żgħir qal il-missieru missier agħtini jissem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kienux għaddew ġranet meta iż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiet. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. Mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż u dan batu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimlażaq u imqar bil-ħarrub illi kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu qal kemm l-affranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ, ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu missier dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-avranti tiegħek. Qamu telaq għand missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod missieru lemħu u tħassru. U bġirja waħda mar inxteħed fuqhom u bisu. It-tifel qallu missier dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix illi nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal il-qaddija tiegħu isaw ġibulu l-isbaħ libsa u libsu ilu. Libsulu ċurket f'sebgħu u sandli f'riġlejh. Ġibu l-oġol li msemmen waqtluh, ħalli niklu u nagħmlu festa. Għax dan ibni kien mejjed u reġa' qam kien mitluf u instab u għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fil-għalqa. U għaw riġa lura kif wasal qrib id-dar sema daqqu sfin, sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih dan x'kien. Dak qallu hawn huk u missierek qatillu l-oġol li msemmen. Għaliex reġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa, iżda missieru ħareġ jitolbu biex jidħol. Iżdu qal lill-missieru ara ili dawn is-snin kollha naqdi kelmtek ma ksirtilek qatt u kieku qattajtni lili gidi biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbibi. Imbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man-nisa żinja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Qallu missier u ibni, inti dejjem miegħi u kull ma għatijek u għatijaj. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan huk kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u issa nstab. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. L-ewwel ktieb ta' Ġoswe jirrakkontalna daqsxejn ta' episodju fil-mixja li l-poplu ludi, l-poplu ta' Iżrael jagħmel lejn l-Eġittu li tinteressana tassew. Mela kif il-poplu ludi jasal fil-bieb tal-arti mweda? Allura joħroġ mid-deżert u joqrob lejn il-Ġordan. Alla jqabbad lil Ġoswe biex jisfida lin-nies, kienu tajiet kbar ta' nies, ġemat kbar ta' nies, u jgħidilhom Ġoswe lil dawn in-nies biex jagħmlu għażla jekk iridux ikunu verament sudditi, jekk iridux ikunu verament disċipli, jekk iridux ikunu verament nies li jobdu l-kelma, jobdu l-kmandamenti, jew inkella le. U jekk tiftakru
Ġoswe jgħidilhom lil dawn in-nies toqgħodux bsieq fuq kull naħa, bsieq law u bsieq lem. Aqbdu u ddeċiedu. U meta il-poplu jiddeċiedi li jidħol fl-art imwiegħda, il-manna tieqaf. U jgħidilna l-qari li smajna llum mill-ktieb ta' Ġoswe li din il-manna tieqaf għax issa għandhom ikel wisq aħjar minn dak li kellhom fid-deżert. Issa se jibdew jieklu mill-frott tal-art imwiegħda. B'mod partikolari il-frott illi il-poplu matul il-mixja tiegħu skopra illi hemm f'din l-art għażiża. Art li tnixxi ħalib u għasel. Art li tagħmel eneb tajjeb. Art li minna tista' taqta' tejn tas-sew ħelu. Art li minna tista' tiekol iż-żebboċ u ż-żejt tagħha. Dawn huma l-fruttijiet imwaħdejn mal-art imwiegħda li issa il-poplu seta' jiekol minn flok il-manna. Minn flok il-manna. U aħna ninsabu xi ftit jewwies fis-sitwazzjoni ta' dan il-poplu. Aħna wkoll ninsabu mexjin fid-deżert tal-ħajja. B'mod speċjali aħna fid-deżert tar-Randan. U aħna wkoll f'dan id-deżert tal-ħajja nippruvaw naqtu l-ġuħ u l-għaġġ bil-ħafna inizjattivi, ħafna impenji, bix-xogħol, bid-divertiment, b'modi oħrajn fejn aħna nistgħu ninsew id-dwejja il-problemi tal-ħajja, kulħadd għandu l-mod u l-modi tiegħu. Kulħadd għandu l-manna tiegħu biex fid-deżert, f'dan id-deżert li aħna mexjin fih, ma mmutux bil-ġuħ u bil-għaġġ. Imma għandna ikel li hu l-ikel tal-art imwiegħda, li huwa Ġesu innifsu. Li huwa l-ikel tal-Ewkaristija li diġà llum f'din il-mixja tagħna anki jekk għadna fid-deżert nistgħu nduqu minnha u dan li qed niċċelebraw illum flimkien din l-għażla tagħna li jkollna bħal Marija l-ikel il-waħdini l-iktar importanti fil-ħajja tagħna minkejja li mexjin fid-deżert lil Ġesu Ewkaristija. San Pawl fit-tieni qari jgħidilna affarijiet tassew sbieħ jekk għadna attenti. San Pawl qalilna Alla fada fidejn il-Knisja, fada fidejkom mhux fidejna biss is-saċerdoti, imma fidejna kollha kemm aħna xi ħaġa sabiħa immens li d-dinja għandha tant bżonna. Alla fada fidejna isemewha il-Ministeru tal-ħnina tiegħu. Il-bnedmin ta' madwarna għandhom bżonn iħossu l-imħabba, għandhom bżonn iħossu l-ħnina, għandhom bżonn iħossu l-maħfra. U dan kollu Alla fdaħ fidejna jgħidilna San Pawl. U jkompli San Pawl, ejnu lill-bnedmin, ejnu lin-nies li forsi għadhom ma missewx ma' Alla, li forsi għadhom ma jafux, ejnuhom iħallu lill-Alla jagħmel ħnina magħhom, iħallu lill-Alla iħobbhom kemm sabiħa. Dan hu x-xogħol prinċipali tal-leġġjonarju li jgħin lill-oħrajn iħallu lill-Alla jħobbhom kemm sabiħa. Allura meta aħna morru nżuru lil xi ħadd, meta aħna morru nitkellmu ma' xi ħadd, meta aħna immorru nitolbu ma' xi ħadd, meta aħna nistiednu lil xi ħadd biex jingħaqad magħna, dan hu li nkunu qegħdin nagħmlu. Ħallu lill-Alla iħobbkom, għatu ċans lill-Alla jesprimi, jisvoga l-bżonn tiegħu li jħobb il-bnedmin kemm sabiħa. U għandna ġrajja konkreta, prattika fil-parabola tal-Iben il-ħali. Dak il-missier illi joħroġ barra mhux għat-tifel iż-żgħir biss, mhux għat-tifel iż-żgħir li dbiet u mar il-bot u reġa' lura mċerċer miskejn għax ma sabx post aħjar mid-dar, ma jmurx lura d-dar li ben iż-żgħir għax ġietu ħnina minn missieru, ma jmurx lura d-dar li ben iż-żgħir għax nidem, le, imur lura d-dar li ben iż-żgħir sempliċement għax ftakar li d-dar kien aħjar.
u fejn kien fil-ħimieċ tal-qżieqes ma tantx kien f'pożizzjoni sabiħa. Imma meta jmur id-dar ma jsibx lil xi ħadd li jagħmillu seduta ta' tribunal. Ma jsibx lil xi ħadd li jagħmillu inkwiżitorja, jibda jistaqsi ħax għamiltek, x'għamilt bil-flus, fejn mort, ma' min infaqthom il-flus, kemm domt barra, x'għamil dakinhar, x'għamilt ma' dak jew ma' dik, xejn minn dan. Il-Vanġelu b'mod li jissorprendik, jgħidilna li dan kif raħ mill-bot jitlaq jiġri, kif raħ mill-bot jitlaq jiġri. Raġel xieħ jitlaq jiġri biex jiltaqa' ma' ibnu, s-soltu bil-maqlub ikunu l-affarijiet. Mod speċjali fil-mentalità orjentali fejn il-kbir qatt mhu se jitbaxxa żgħir, qatt. Imma dak il-missier jitlaq jiġri. Jaraħ mill-bot jitlaq jiġri. Jgħidilna l-Vanġelu jinxteħed fuq onqu, jibda jgħanqu u jbussu. Imbagħad lanqas biss jisma' l-iskuża li dak kien prepara fit-triq, missier timt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jissoqlix li tilqani bħala wieħed mill-lavranti mhux bħala ibni. Lanqas biss jismagħha. U ma jħallihx ikomplija. Ma jħallihx ikomplija, jħalli jgħid biċċa biss. U jdur fuq il-qaddejja u jgħidilhom ġibulu ċ-ċurket, ġibulu l-libsa, ġibulu s-sandli, morru waqtu l-oġol li msemmen. Għax dan ibni kien mejjet u raġa' qam, kien mitluf u nstab. U l-istess jagħmel ma' liben il-kbir, li nista' nkun jien liben il-kbir. Nistgħu nkunu aħna nistgħu nkunu kemm liben iż-żgħir, imma kif ukoll nistgħu nkunu liben il-kbir ta' meta nippuntaw idejna subajna lejn xi ħadd u ngħidu jien qiegħed ġewwa dak qiegħed barra. Jista' jiġri li nkun ġewwa u ma ngawdi xejn minn dak li hemm ġewwa, bħalma ġralu li ben il-kbir tal-parabola ma gawda xejn. Laqqas gidi, qallu inti laqqas gidi qatt ma tajtni lili, ili dawn is-snin kollha isemewha, mhux inkun iben tiegħek, mhux inħoss l-imħabba tiegħek, mhux inħoss ir-rispett tiegħek, l-istima tiegħek, le, ili dawn is-snin kollha għaddej tiegħek naqdik. Hekk qalu dak li ben il-kbir. U jista' jkun li aħna ngħixu l-ħajja tagħna kollha kemm hi fil-fidi u fil-leġjun ta' Marija mhux bħala quliet li ngawdu mill-ġejt tal-missier ma sempliċement bħala għaddejja. Imma anki għalina joħroġ dak il-missier meta nirrabjaw u naraw jagħmel il-ġejt u jilqa' u jħobb u jimla bid-doni anki lil min aħna ma nistennewx jimla. U nirrabjaw ingergru ġo fina. U ngħidu ġa fil-qalb tagħna imma Alla mhux ġust. Joħroġ għalina u jgħidilna idħol ejja għamel festa magħna għax dan ħuk kien mejjet u raġa' qam. U jien nerġa' ngħidlu ibnek, mhu ibnek, nevita li ngħidlu hija ibnek, kull darba jgħidlu għax dan ibnek, beralek ġidek man-nisa ta' triq, dan ibnek. U l-missier jerġa' jgħidlu dan ħuk. Xorti kbira għandna, xorti kbira għandkom li mhux biss tgħixu f'dan il-Ministeru tal-ħnina, ngħixu aħna l-ewwel qabel kollox f'din il-ħnina kbira tal-missier. Xorti kbira għandna nħarsu lejn dan il-missier li jħares lejna bajnejn ta' ħnina kbira, bajnejn ta' mħabba kbira. Xorti għandna li naraw il-missier kif inhu. U x-xorti għandna wkoll illi din iġbija tal-missier, dan il-missier veru tal-Vanġelu, aħna nistgħu nwasluh lill-oħrajn. Kemm għandna xorti kbira, kemm għandkom xorti kbira. U Marija, l-om tagħna l-koll, ili dan kollu għexitu, għamlitu, qabilna. Għada sal-ġurnata tal-lum, sal-ġurnata mqazza tal-lum, tħares lejna, titlob magħna kif kienet fl-ewwel komunità nisranja fl-Atti tal-Apostli. Timmotivana, tistimolana Marija, tħeġġiġna biex ngħixu f'din il-ħniena li jej tan daqet minna u biex inwassluha lill-oħrajn. ħanamlu moment qasir ta' skiet
qabel ma tagħmlu l-ġest illi fih terġgħu iġġeddu, nerġgħu nġeddu lotja sħiħa tagħna lil Marija. U f'dan il-mument ta' skiet, kull wieħed u kull waħda minna fil-qalb tiegħu ngħidulu grazzi profonda lil Mulej. Grazzi profonda lil Mulej tal-imħabba tiegħu tal-ħnina tiegħu, imma b'mod speċjali tal-opportunità tad-don li tagħna li nkunu fil-Leġjun ta' Marija. Grazzi profonda lil Mulej. Għax permezz tal-għaqda tal-Leġjun ta' Marija intom tistgħu mhux biss tagħmlu esperjenza ta' din il-ħnina, imma bħal Marija ma' Marija tistgħu tadduha lill-oħrajn. Wasal issa il-moment solenni li fih ser nagħmlu l-wieda personali tagħna lil Marija. Aħna nqogħdu bil-qiegħda fil-ġabra nkantaw sakemm jagħmlulna s-sinjal dawk li qed jieħdu ħsieb. Infakru li għall-wieda għandna naqbdu l-baston tal-veksillum bejt il-emenija u ngħidu l-kliem kif hemm miktub.
Ejju nitolbu flimkien. Sultana u għom tana, il-ftejt ħin li aħna għadna qudiem l-istendard tiegħek tana biss żmien għal-espressjoni l-aktar qasira tal-imħabba tagħna. Issa ninsabu aktar ħilsa biex inħallu l-qlubna juruk x'qegħdin inħossu u biex dak l-aċċ kejken ta' konsagrazzjoni nesprimuh fi stqarrija aktar sħiħa tal-fidi tagħna. Aħna nifhmu l-kobor bla tarf tal-obbligazzjoni tagħna lejk. Intajtna lil Ġesu li hu lajn ta' kull ġid tagħna. Kieku ma konċint aħna għadna sal-lum fid-dlamijiet tad-dinja il-mitlufa taħt is-sentenza tal-mewt tal-qeden. Minn dak l-abbiss ta' miżerja, il-providenza divina ridet li teħlisna u ġoba li tinqeda bik f'dak il-pjan tal-ħnina u f'datlek fidejk ħidma li ma setgħetx tkun aktar nobli. Għalkemm tiddependi għal kollox mill-feddej, inġejt mażula bħala sieħba tiegħu, mollija qrib tiegħu daqskemm kreatura setet qatt tola, b'mod li hu ma rid jagħmel xejn mingħajrek. Int kont miegħu sa mill-eternità fl-intenzjoni ta' Trinità imqazza, taqsam id-destin tiegħu. Imħabbra miegħu fl-ewwel profezija bħala l-mara li minna u kellu jitwielet, marbuta miegħu fit-talb ta' dawk li kienu jistennew il-miġja tiegħu, magħmula ħaġa waħda miegħu fil-grazzja bit-tnissil tiegħek bla teba' li fdiek b'mod tal-għaġeb. Maquda miegħu fil-misteri kollha tal-ħajja tiegħu, fl-art mitħabbira tal-anġlu sas-salib. Imwettqa fil-glorja miegħu bit-tloħ tiegħek fis-sema, mqiegħda ma' ġenbu fuq it-tron tiegħu u tamministra miegħu is-saltna tal-grazzja. Mill-ġens uman kollu int waħdek kont safja biżżejjed u qawwija biżżejjed fil-fidi u fl-ispirtu biex issir eva l-ġdida li ma għadha mill-ġdid kellek issewwi l-ħsara tal-waqa'. It-talba tiegħek ġa mimlija bl-Ispirtu Santu ġabet lil Ġesu hawn fid-dinja. Ir-rieda u l-ġisem tiegħek nisluh, il-ħalib tiegħek sostnieh. L-imħabba straordinarja tiegħek huwa seta' jikber fi żmien u fis-saħħa u fl-erf. B'mod reali insawwart lil dak li jagħmel lilek. Imbagħad meta waslet is-sija li fiha kellha ssir l-offerta, intajt minn rajk il-ħaruf divin għall-missjoni tiegħu u għall-mewt tiegħu fis-sagrifiċċju fuq il-Kalvarju. Waqt li ġarrabt miegħu il-milja ta' tbatija li tixbaħ lil tiegħu, hekk li int kont smut flimkien miegħu li kieku ma kellikx tibqa' ħajja biex tieħu ħsieb il-Knisja li kienet għadha titwieled. Wara li kont b'dan il-mod l-għajnuna tiegħu dejjem maquda miegħu bil-ħidma kollha tal-fidwa, int bqajt miegħu bl-istess mod u bl-istess mod bqajt meħtieġ għalih fis-saltna nisranija. Int sirthom ukoll ta' dawk kollha li għalihom huwa miet. Int tieħu ħsieb il-bnedmin bħala ommhom l-istess bħalma kont tagħmel miegħu għaliex aħna ninsabu fih. Kull ruħ tibqa' fdata lilek biex tħarissa bis-sabar sakemm fl-aħħar int twellida għal ħajja li ma tispiċċa qatt. Kif biex seħħ il-pjan tas-salvazzjoni Alla rid jinqeda bik mill-bidu sa tmiem, hekk ukoll kien meħtieġ li jint tkun imdaħla fil-qima tagħna u għadmir tagħna li napprezzaw dak li wettaqt u permezz tal-fidi tagħna, tal-imħabba tagħna, tal-ħidma tagħna nippruvaw narfuh kif jixraq. Wara li urejniek b'dan il-mod il-kobor u l-ħlewwa bla tarf tad-dejn tagħna lejk, xemm iżjed xi ngħidulek, ħlif l-intennu b'qalbna kollha, aħna kollna tiegħek, sultana u għom tagħna u kull ma għandna huwa tiegħek. Miġburin fl-imkien b'fiduċja sħiħa fil-missier ma' qudejn mal-Om tagħna Marija inresqu it-talbiet u x-xewqat tagħna.
Nitolbu Alla missier għal mexxejja spiritwali tagħna, speċjalment għal qaddej tiegħek il-Papa Franġisku biex tagħtih kull ma għandu bżonn fir-ruħ fil-ġisem. Għall-isfqijiet partikolarment l-isqof tagħna Anton, l-arċiprieti u l-kappillani, saċerdoti u reliġjużi, speċjalment id-diretturi spiritwali tal-Leġjun ta' Marija, biex ikomplu jigwidawna lejn il-qdusija personali sħiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-leġjonarji biex fl-okkożjoni tal-75 sena li ilu twaqqaf fil-Leġjun ta' Marija f'Għawdex nieħdu b'aktar impenn din il-weda li għandna kif għamilna mod speċjali fit-talb, l-apostolat u permess tal-qari ta' spiss tal-iskrittura mqazza biex niltaqgħu ma' Kristu li Mgħallem li bl-erf tiegħu idawwalna, jisfidina u jsieħeb lil kull dixxiplu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U missier nitolbuk għal dak kollha li naħdmu magħhom, tfal, żgħażagħ, familji, anzjani u morda biex inkunu għalihom għajn ta' kuraġġ u tama li tgħinhom jaslu fih danek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. F'dan il-mument solenni tal-Aċis niftakru f'dak kollha li għaddejjin minn batijiet imħabba gwerer f'diversi pajjiżi u f'xi każi anki imħabba persekuzzjoni reliġjuża. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U mulej Ġisu nitolbuk tibqa' bidejk miftuħa l-erwieħ kollha tal-purgatorju, post meċċwali diversi diretturi spiritwali li ħallewna u membri leġjonarji u rabatna tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Lord, through our Blessed Virgin Mother Mary, we ask you to strengthen our resolve to live fully to the commitment of this holy promise made in front of the Factsilum. Let us pray. Ismana nitolbuk mulej. Ew niftakru f'dan il-moment f'dawk kollha saċerdoti manki lajċi li tul dawn is-snin ħadmu u stinkaw u ma kinux sempliċement membri ma kienu attivi, kienu missjonarji biex il-Leġjun ta' Marija seta' jibqal dawn is-snin li jinferex fil-parroċċi u fl-irħula kollha tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, bil-ferħ ta' qalbna nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk il-grazzja li jinqimuh b'fidi sħiħa u nofrulek kif jixraq għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nissuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu wassal għad-dawl tal-fidi lil bnedmin li kienu mixja fid-dlam. U għalina li nitwildu fil-jasar qadim tad-dinja kiseb il-grazzja li nkunu wlied adottivi ta' Alla bil-ħasejl ta' twelid ġdejd fil-Magħmudija. Għalhekk il-ħlejjaq kollha fis-sema u fl-art jannulek b'qima kbira għanja ġdida u aħna mal-qtajja kollha tal-anġli inxandru u intennu bla eda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, smewitu l-art minnija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej, tisem il-mulej, u sanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħi bati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja, il-bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek id-diretturi spiritwali u l-leġġunarji li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzan u Marija, mal-Arus kastismu tagħha San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
Bikristu, ma Kristu, fi Kristu, jenata lilek, Alla missier li tista kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif allimna u ridna namlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsnata kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubitna, bħalma naħfru lil-minuħa tijalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslim u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, stejt kelma waħda ruħi tkun infejqa.
Min hija dik li tiela pażżernieq sabiħa donna l-qamar tiddi bħax-xemx tal-biża bħal eżerċtu lest tat-taqbida. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. U wara l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabra f'qalbhom. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Bħalma wieħed lil missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Min hija dik li tiela pażżernieq sabiħa donna l-qamar tiddi bħax-xemx tal-biża bħal eżerċtu lest għat-taqbida. O Marija imnisla bla dnub nitolbu. O Alla, inti ddawwa lil kull bniedem li jiġi fid-dinja. Dawwa lil qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna f'dak biss li jixraq u joġob lilek bi Kristu Sidna. Min qalbi nawguralkom għal sena oħra ta' ħidma, għal sena oħra ta' mħabba lejn Marija u lejn Ġesu permezz ta' Marija. Let me express some words of welcome to the English speaking. Thanks for joining the Maltese community. Thanks for being here. May the Lord help us in our journey, being His disciples and having as a model His mother and our mother Mary. Il-mulej ma'kom. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.